Numru ta' persuni nġabru flimkien biex jihdu sehem f'turnament tal-snooker bil-fondi miġbura marru briss laqdiet Step Up for Parkinson's u Malta Parkinson's li jgħinu lill-persuni li jibgħatu minn din il-kondizzjoni u anke lill-qraba tagħhom. L-iżgħar parteċipant f'dan it-turnament kien Xavier Rizzo ta' 13-il sena. Mhux sew li eżempju aħna nistgħu nagħmlu rridu ma jiċċaqalqu. Fost il-61 parteċipant kien hemm ukoll il-plejer professjonali Tony Drago li spjega Manet News kif għalih tfisser ħafna li jwassal l-arfien dwar il-kondizzjoni ta' Parkinson's. Għalkemm mhux ifimni major tournament kif kont nilab qabel għax jiena was li mmur fuq il-mejda li tnerbaħ dejjem, però l-iktar importanti li jagħmlu benefiċċju tajjeb tal-Parkinson's. Adrian Assa li hu l-moħħ wara l-kampanja Sport for Parkinson's fiħdan Step Up for Parkinson's spjega l-importanza tal-isports biex tnaqqas l-effetti tal-Parkinson's. Xitik ċerta saħħa mentali, ċerta fiduċa fi nnifsek u iħallik dejjem taħseb pożittiv u tara tazza nofsha mimlija mhux nofsha vojta. Iżda biex il-persuni li għandhom il-Parkinson's isibuha aktar faċli jaċċettawha, l-qraba jridu jkunu hemm biex jagħtuhom is-sosten kollu meħtieġ, kif spjegat Ellis Peplow. Noħolqu awareness lill-familja peress li hija kundizzjoni kumplessa. Il-familja għandha bżonn tkun taf x'tippreżenta l-Parkinson's biex tkun iżjed pożizzjoni illi tgħin lil dik il-persuna. Noħolqu awareness ukoll fil-general public ħalli jkunu jistgħu aktar jgħinu jissimpatizzaw ma' dawn in-nies. L-isport huwa meqjus bħala ta' importanza kbira l-persuni li jibgħatu minn din il-kondizzjoni e kif il-movimenti ta' fi xiftit jawwis is-sintomi li għaddu minnhom ta' kuljum. Fost dawk li żaru dan it-turnament kien hemm il-wieb tal-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonista Robert Kutajjar u l-kelliema tal-Partit Nazzjonista tal-Inklużjoni u l-Volontarjat Grazzjella Galia.